Il-kelliema tal-Partit Nazzjonalista għall-Enerġija qed tibqa' tattakka lill-Gvern dwar il-prezzijiet tal-fuel, anki jekk ma tgħidx tkun il-politika tagħha jekk tkun fil-Gvern. Lill-Gvern Marthese Portelli attakkatu għaliex skonti il-Gvern kellu jbiddel il-prezz tal-fuel x'in inbiddel il-prezz taż-żejt. Minkejja dan qalet li qatt ma tkellmet kontra l-hedging. Aħna qatt ma tkellimna kontra il-politika tal-hedging. Madana kollu meta staqsejnija x'inhi l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista dwar il-hedging, Portelli ma tat ebda tweġiba. Ma smajna xejn minnaħa tal-Partit Nazzjonalista dwar din il-politika. Bik bħala Ministru għall-Enerġija, pajjiżna jkollu hedging jew le? Mela għandek raġun tajtek għaliex qatt ma attendejt inti għal press conferences illi tajtina. Waqt li Portelli ntilfet f'retorika politika, irġajna repetina l-mistoqsija, iżda rġajna bqajna mingħajr tweġiba. Il-politika tagħkom dwar il-hedging x'inhi? Il-kwistjoni tal-hedging kollha hija mhux jekk tagħmilx hedging jew le. Portelli mhijiex l-uniku esponent tal-Partit Nazzjonalista li ma tat ebda spjegazzjoni. L-istess għamel il-kap Simon Busuttil. Jew irridu noħorġu mill-agreement tal-hedging, jew il-Gvern irrid inaqqas it-taxxa fuq il-fuel. Which one of these are you proposing? Jiena rrid li l-konsumatur igawdi mir-roħs taż-żejt tal-prezz taż-żejt internazzjonali. Fl-aħħar jiem iż-żejt reġa' beda jola, tant li statistika maħruġa mill-Kummissjoni Ewropea tindika li bosta pajjiżi diġà bdew jollu l-prezzijiet tal-petrol u d-diesel. Minkejja dan, grazzi għall politika ta' stabilità li qed jimxi biha dan il-Gvern, f'pajjiżna l-prezz tal-fuel raħas u se jkun qed jorħos fix-xhur li ġejjin.